Il pubbliku wera sinjali ieħor ta' fiduċa lill-Partit Laburista. Dan meta l-ħati kontribwixxa lejn l-istess partit b'eluf ta' euro f'donazzjonijiet. L-ammont totali huwa ta' 192,180 euro. Nirringrazzjawkom qalbna ta' din lotja ferm u ferm sabiħa. Dan f'maratona ġbir ta' fondi li bdiet kmini wara nofsinhar u baqgħet sejra sa tard filgħaxija. Fejn dawk li żaru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun setgħu jgawdu minn spettaklu kontinwu. Il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat qal li jissuma miġbura qabżet l-aspettattivi tal-partit u fakkar kif ftit tal-ġimgħat ilu l-istess partit kien impenjat b'kampanja elettorali intensiva. Pratikament irduppjajna l-aspettattiva tagħna u permezz hekk irnexxielna illi niġbru ammont sostanzjali li permezz tagħhom jimorru sabiex jipaċu sħafna mill-ispejjeż li għamilna fix-xhur li għaddew bħala parti mill-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Joseph Muscat żied jgħid li fis-snin il-ġejjin il-Partit Laburista se jissokta b'ħidmietu fejn fost il-prijoritajiet hemm ħtieġa li jkompli wettaq il-manifest elettorali li bih il-partit tela fil-gvern. Jien min-naħa tiegħi li nistgħu wieħed li l-kull min qiegħed jarana huwa li ħankomplu naħdmu għatih sabiex naraw li l-Partit Laburista jibqa' l-għażla naturali tal-Maltin u l-Għawċin u li fis-snin li ġejjin inkomplu permezz tal-gvern inwaslu u nwettqu l-wegħdiet kollha li għamilna l-proposti kollha li għamilna kif għamilna f'dawn l-ewwel sentejn inkomplu issa fit-tliet snin li fadal illi naraw li l-manifest elettorali tagħna jkun qed jitwettaq kollu kemm hu.